Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn xi pubblikazzjonijiet rari mill-Gżira Awċija. Se nisimgħu dwar diversi oqsma fosthom il-ġgantija, il-lapidi tal-kruċjati u oħrajn. Fost l-ewwel awturi li kitbu dwar Għawdex insibu lil Giovanni Pietro Francesco Agius de Soldanis. Dan l-Awċi ħallilna teżor ta' kitbiet dwar l-istorja ta' Għawdex. De Soldanis kien l-ewwel bibliotekarju ta' dik li llum hija l-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta. Xogħlietu insibuhom hawn f'din il-biblioteka fejn għadhom jinżammu bożda. Fost li żjed fdalijiet preistoriċi impressjonanti fil-Gżejjer Maltin, insibu it-tempji tal-ġgantija fix-xara Għawdex. Dawn minn dejjem ġibdu l-attenzjoni u l-kurżità tal-istudjużi u ta' dawk kollha li kellhom għal qalbhom l-istorja. Fost l-ewwel xogħlijiet marbuta mal-ġgantija, insibu d-disinn li għamel il-Patri Kapuċċin Pelagio fis-seklu 18. Wieħed mill-personaġġi Maltin tas-seklu 18 illi ta' kontribut biex inħolqot sens ta' patriottiżmu, sens ta' nazzjonaliżmu, kien appuntu Patri Pelagio. Patri Pelagio kien Patri Kapuċċin, fl-ordni Kapuċċin, ismu propja kien Bartolomeo Mifsud, imma naturalment dak iż-żmien meta inti kont ħaddan ordni reliġjuż kont tibdel ismek. U allura minn Bartolomeo Mifsud ġie Padri Pelagio. Padri Pelagio kien minn Ħażebbuġ Malta. Padri Pelagio kien bniedem struit, kien bniedem bażi kulturali qawwija, huwa awtur ta' numru ta' pubblikazzjonijiet fosthom fuq San Publiu, diversi oħrajn. Ħallinna wkoll qatt ta' manuskritti, jiġifieri apparti l-materjal pubblikat li għandna tiegħu, għandna wkoll manuskritti illi jkopru diversi suġġetti kważi kollha b'xi mod relatati ma' Malta b'sens patriottiku. Fost il-materjal interessanti ċertament illi għandna minn Padre Pelagio hija deskrizzjoni tat-tempji tal-ġgantija x-xara Għawdex. Issa dan qed nitkellmu nofs is-seklu 18. Nisimgħu ftit dwar id-deskrizzjoni u l-illustrazzjonijiet ta' Patri Pelagio. F'din il-kitba fuq il-ġgantija ta' Padre Pelagio insibu appuntu żewġ pjanti disinjati minnu, disinjati bl-idejn, illi jagħtu il-pożizzjoni ta' ċertu strutturi fit-tempju, il-pożizzjoni ta' ċertu ġebel, importanti ċertu qisin, ċertu miżuri, illi ħa Padre Pelagio appuntu minn dak li seta' jara kif kienet il-ġgantija qabel l-iskavar, qabel l-arkeoloġija vera u propja illi ġiet fis-snin ta' wara, ma ninsewx tempju kbir bħal ġgantija qatt ma kien motti totalment, jiġifieri dejjem kien viżibbli, partit minnu dejjem kien viżibbli, u allura Padre Pelagio tana dak illi hu seta' jara, dak illi hu kultant ukoll seta' jistħajjel minn dak li seta' jara appuntu minn dawn il-fdalijiet tal-ġganti li kienu jgħidu isma' dawna tantum akbar, il-ġebel tantum massiċ li dan mhux xogħol tan-nies umani imma dan kien sar mill-ġganti. Fdalijiet oħra kurjużi li nsibu f'Għawdex huma qatt ta' lapidi ta' oqbra medjevali. Dawn kienu jinsabu fir-Rabat ħdejn il-kunvent tal-Agostinjani. Għawdex waħda mill-fdalijiet medjevali illi għandna mill-Gżira Awċija huma appuntu serje ta' lapidi ta' oqbra illi jidher li jmorru lura mhux ħażin għas-seklu 11, għas-seklu 12 probabbilment, illi dawna s'issa teorija tgħid illi huma ta' Franċiżi, kavalieri Franċiżi illi kienu qed jirritornaw mill-kruċjati, ma' waħda mill-kruċjati, appuntu mill-Afrika ta' fuq, waqfu Għawdex, numru minnhom apparentament mietu hemmhekk, jista' jkun bil-ġrieħ, jista' jkun bil-mart ġara, u sarulhom dawn il-lapidi fuq l-oqbra tagħhom, fuq il-fdalijiet tagħhom, naturalment juru kif kien isir dak iż-żmien l-arma jew l-inqas parti mill-arma tal-familja tagħhom. Dawna kienu, dan il-ċimiterju kien fejn illum il-kunvent tal-Agostinjani, fil-fatt kienu instabu hemmhekk. Xi żmien wara ġew imċaqalqa partit minnhom ittieħdu post ieħor illum il-maġġoranza tagħhom jinstabu fil-Mużew ta' Għawdex. De Soldanis li kien Awċi, bniedem struit, bniedem il-ħobb il-kultura, iktar u iktar fil-kuntest Awċi, tefa l-attenzjoni tiegħu appuntu fuq dawn il-lapidi, għamel disin tagħhom
U meta kellu l-ewwel ċans, meta mar Ruma fl-1750 Ruma kellek il-ġublew u allura De Soldanis ħal okkażjoni mar Ruma. Ħa dan id-disin li kellu, ħadu għand l-istampatur u stampa numru ta' eżemplari ta' karti b'dawn il-lapidi fuqhom. Iġifieri qed nitkellmu dwar karta waħda illi fiha hemm dawn it-28 lapida illi kienu jeżistu fi żmien De Soldanis. Naturalment fuq il-karta hemm daqsxejn ta' deskrizzjoni wkoll miktuba, dedikazzjoni lill-Isqof ta' Malta għal Ferran dak iż-żmien, stampata Ruma 1750. Hija rari ħafna dina. Incidentalment jiena dal-aħħar skoprejt illi għalkemm kopji stampati ta' din l-inċisjoni huma rarissimi, nafu illi f'dik li llum appuntu hija l-Biblioteka Nazzjonali li kellha mużew tagħha, l-Biblioteka Nazzjonali, kien hemm, jiġifieri De Soldanis kien irregala il-pjanċa oriġinali tar-ram illi fuqha kienu ġew stampati dawn il-kopji ta' din l-inċiżjoni. Għadix teżisti jew le il-pjanċa tar-ram ma nafux, imma li nafu żgur illi fis-seklu 18 din kienet parti mill-kollezzjoni tal-antikitajiet illi kellek appuntu fil-mużew tal-biblioteka. Kważi kulħadd sema bl-assedju l-kbir tal-1565. Iżda 14-il sena qabel fl-1551 kien sar assedju ieħor, din id-darba f'Għawdex. Bħalma f'Malta nsemmu l-assedju l-kbir u għalina l-assedju l-kbir huwa l-1565. Fil-każ ta' Għawdex, ħansejħulu l-assedju l-kbir ta' Għawdex ma kienx tal-1565 imma kien ġara xi snin qabel fl-1551. L-eżidu kien differenti, l-ewwel nett għaliex ma damx ix-xhur bħal madam l-assedju ta' Malta. L-ordni ma kienx ipprepara l-Għawdex prattikament xejn għal ħaġa bħal din. Il-Gran Mastru Juan de Homeres, illi wara ġie kritikat ħafna fuq din ħaġa, kellek attakk fuq Għawdex, jiġifieri għandek il-forza tal-Misilmin li l-ewwel ippruvat tattakka Malta. Malta ftit li xejn għamlet suċċess u rħewla għal Għawdex. Għawdex l-istorja kienet differenti, Għawdex kull ma kellek il-kastell ta' Għawdex li kien pratikament struttura medjevali antika illi bl-ebda mod ma kienet tiflaħ assedju l-artillerija moderna li kellek f'nofs is-seklu 16, u Għawdex ċeda prattikament 50 ġranet. Ħafna mill-Lawċin, kif tgħidilna l-istorja, sabu refuġju wara l-ħitan tal-kastell. Naturalment il-popolazzjoni ta' Għawdex dak iż-żmien kienet limitata. L-ordni, il-gvernatur tal-kastell ta' Għawdex ċeda u l-istorja tkompli illi prattikament Lawċin kollha illi kienu fil-kastell spiċċaw maqbuda u ttieħdu mill-Misilmin bħala rsiera. Ġifieri anke l-eżidu ma kienx żgur ma kienx feliċi bħalma kien wieħed jista' jgħid tal-assedju l-kbir ta' Malta. Nafu anke ġifieri minn dokumentazzjoni minn studji ta' demografija illi Għawdex kien depopolati, ġifieri Għawdex ħa ċertu żmien mhux ħażin sabiex il-popolazzjoni terġa' tirpilja u wara dak l-attakk illi kellek tal-1550. Ġew ippubblikati qatt ta' studji fuq dan l-avveniment traġiku, iżda jeżistu oħrajn li ftit li xejn huma magħrufa. Dan l-assedju ma ġibitx l-ammont ta' attenzjoni, l-ammont ta' riċerka, l-ammont ta' pubblikazzjonijiet. Naturalment, bħalma ġibet l-assedju l-kbir ta' Malta tal-1565. Imma hemm ukoll pubblikazzjonijiet dwar dan l-assedju, xi wħud minnhom illi ftit li xejn huma magħrufa, xi wħud minnhom illi prattikament qed niskopruhom. Eżempju naħseb jiena fost l-iktar eżempji interessanti ta' dan il-ġeneru huwa appuntu mhux ktieb tal-istorja, imma huwa ktieb romanz minn awtur Tedesk, minn awtur Ġermaniż illi dana fl-ewwel snin tas-seklu 19 kiteb romanz ta' mijiet ta' paġni dwar dan l-assedju ta' Għawdex.
L-awtur ta' dan il-ktieb bil-Ġermaniż fuq l-assedju, dan ir-romanz, fuq l-assedju tal-1551 kien ċertu Philipp Joseph Refus, Tedesk. Kiteb xi xogħlijiet oħrajn, mhuwiex xi awtur partikolarment famuż dana, kellu servizz fil-militar, kellu servizz ukoll diplomatiku. Qed nitkellmu fuq żminijiet Napoleoniċi, anke żmien wara. Nafu żgur li dana kien bniedem li vjaġġa, dana għamel żmien Napli, bejn l-1804 l-1805 kien sqallija żgur, u mid-dera żar ukoll il-Gżejjer Maltin, inkluż Għawdex. U apparentament ġie mnebbaħ minn din l-istorja ta' dan l-assedju tal-1550 biex jikteb dan ir-romanz twil, qed nitkellmu romanz f'żewġ volumi, pubblikat Leipzig 1834, iż-żewġ volumi flimkien qed titkellem madwar 800 faċċata, ġifieri huwa romanz pjuttost dettaljat. U bħal ħafna romanzi oħrajn għandek il-karattri ħżiena, għandek l-eroj, illi dan l-eroj qed jipprova isalva is-sitwazzjoni, qed jipprova isalva lill-poplu Awċi minn din il-kalamità, minn dan id-diżastru illi waqa' fih pajjiżu. Għandek il-Don Galatino illi huwa l-gvernatur ta' Għawdex, illi it-traskura id-difiża ta' Għawdex, illi l-interessi tiegħu qatt ma kienu fid-difiża ta' Għawdex jew fil-poplu Awċi, imma mbagħad għandek l-eroj li huwa Don Camillo illi qed jagħmel minn kollox, qed jirsisti kontra kull possibilità biex isalva s-sitwazzjoni disprata illi sabu ruħhom fiha l-Awċin. Insibu ktieb ieħor li nkiteb mill-Awċi Don Luigi Vella. Fil-kuntest tal-assedju ta' Għawdex għandek persuna illi ħanajdu hekk tispikka. Dana ma kienx xi ġeneral kbir, dana ma kienx xi persuna ta' importanza, dana kien soldat sempliċi, ċertu Bernardo de Oppo. U dina l-istorja tgħid illi dana ipprova l-almu tiegħu biex jiddefendi lill-Għawdex u meta il-Misilmin irnexxilhom jidħlu fiċ-ċittadella fil-Kastell ta' Għawdex, baqa' jiġġieled sal-aħħar, baqa' jagħmel dmiru sal-aħħar, meta ra li xejn iżjed ma seta' jsir biex Għawdex isalva bil-Misilmin, mar fid-dar fejn kellu l-familja tiegħu, fejn kellu l-martu, fejn kellu l-uliedu, qatel lill-martu u lill-uliedu, mbagħad kompla jissielet sal-aħħar u miet ta' eroj fit-taqbida kontra il-Misilmin. Jiġifieri hawnhekk għandek dil-figura ta' dan l-eroj illi ma rridx illi lanqas jara l-familja tiegħu jinqabdu skjavi, jinqabdu rsiera tal-Misilmin u għalhekk qatilhom u kompla jwettaq dmiru sal-aħħar. Figura erojka, jiġifieri hemm anke lapida antika fil-kastell tal-1579 illi tfakkar din il-ġrajja. U nkitbu għad ta' rakkonti fil-fatt illi jgħidu din l-istorja ta' Bernardo de Oppo. Wieħed minn daw ir-rakkonti interessanti u rari li ma tantx tiltaqa' miegħu malajr huwa appuntu tas-saċerdot Luigi Vella illi jgħid l-istorja ta' dan Bernardo de Oppo. Ġifieri għandek romanz mibni madwar dan il-karattru u l-istess dana qed nitkellmu lejn l-aħħar tas-seklu 19 fejn għandek anke l-element ta' patriottiżmu, ta' nazzjonaliżmu. Jiġifieri inti għandek dawn in-nies illi jridu jagħmlu minn kollox għal nur ta' pajjiżhom lesti li jagħtu ħajjithom biex jiddefendu sal-aħħar lil pajjiżhom. Għandek diversi minn daw il-karattri. Ġifieri għandek il-karattri tal-assedju ta' Malta, Ċejlu Tonna, Toni Bajjada, Gaetano Mannarino, ġifieri dawn il-karattri Maltin, pseudo Maltin, sejħilhom li trid, illi kultant jinħolqu,
kultant huma karattri storiċi illi huma minsija jiġu irxuxtati biex il-Malti jingħata sens ta' identità, sens ta' isma'. Mhux l-Ingliżi biss għandhom l-eroj, mhux il-Franċiżi biss għandhom l-eroj. Imma anke aħna fl-umiltà tagħna u hawnhekk qed nitkellmu f'kuntest iktar żgħir fis-sens fil-kuntest awċi għandek dil-persuna illi għandek daw il-kodba dedikati għaliha. Il-Kastell ta' Għawdex. Min jitla jdur il-Gran Kastell tal-Belt Vittoria ta' Għawdex u jkun jaf xi ħaġa minn dak li għadda minn għalih fi żmien li kien belt qawwija li fija kienu jiskansaw il-għawċin kollha fit-dħul tal-Edewwa fil-Gżira, jaraf tassew kif iż-żmien kollox ibiddel, jeqret u jtemm. Illum barra mill-katedral u xi żewġ knejjes oħra żgħar, il-qorti, il-karċri, l-arloġġ il-ġdid u xi ftit djar rib it-triq u l-pjazza tal-Knisja, ma tarax ħlief ġrif u tħarbit. Kollox ħerba. Djar imġarfin lawnu lin bil-ħitan tagħhom mottijin bħurri u xewk. Palazzi mbidlin f'ġonna u mnadar bla maħdumin, min imwaqqajn, triqat imħassrin u mardumin bil-ġebel ta' djar imġarfa. Gardjoli tal-ases, porvlisti, kwartieri ta' soldati, trunċiri, fortizzi u lamberżuni ta' swar biċċa maħtutin, biċċa mwaqqajn biżmien u oħrajn meqrudin b'mod li ma ssibx biss is-sinjal fejn kienu. Nimxu fi żmien u nħarsu lejn avveniment pożittiv fl-istorja ta' Għawdex. Wara bosta taħbit u intoppi, Għawdex twaqqaf bħala dioċesi indipendenti mill-Papa Piju IX fl-1864. L-ewwel isqof kien mill-Qala bl-isem ta' Michele Buttigieg. Meta wara ħafna taħbit Għawdex beda jqarreb sabiex isir dioċesi għalih allura dioċesi maqtuha mid-dioċesi ta' Malta, dan ukoll kien rifless f'numru ta' pubblikazzjonijiet dwar dan l-avveniment ċertament ta' importanza kbira. U tista' tgħid il-maġġoranza l-kbira ta' dawn il-pubblikazzjonijiet iduru madwar il-figura appuntu tal-ewwel isqof ta' Għawdex li kien Michele Buttigieg mill-Qala. Illum il-Qala anke monument, ilu snin mhux ħażin, il-monument li jinsab il-Qala li jfakkar lil Michele Buttigieg. Għandek pubblikazzjonijiet interessanti, rari, dwar dan l-isqof Buttigieg. Ktejjeb minnhom pereżempju pubblikat fl-1163 allura ftit qabel ma Għawdex sar uffiċjalment dioċesi, li jitkellem dwar il-merħba illi ingħata Michele Buttigieg meta irritorna minn Ruma għal Għawdex. U l-istess interessanti għaliex inti tara l-entużjażmu, it-tip ta' akkoljenza, il-ċelebrazzjonijiet li kienu jsiru f'avveniment naturalment daqshekk ta' importanza għal-Gżira Awċija naturalment qed nitkellmu f'nofs is-seklu 19. Għandek ukoll biografija dwar Michele Buttigieg, ġifri għandek fid-dettall ħajtu, l-karriera tiegħu, eċċetera. Dawn huma tnejn li huma pubblikazzjonijiet appuntu kontemporani għal meta Michele Buttigieg appuntu sar l-ewwel isqof tad-dioċesi ta' Għawdex. Insibu wkoll poeżija bil-Malti iddedikata lil dan l-isqof. Waħda mill-pubblikazzjonijiet l-iktar rari u allura l-rari mhux magħrufa illi ddur ma dan l-avveniment appuntu t-twaqqif ta' dioċesi f'Għawdex u l-ħatra ta' Buttigieg bħala l-ewwel isqof hija appuntu karta umli, folja, poeżija għad unur Buttigieg. Dil-poeżija simha tifħir lill-isqof il-ġdid illi minn Ruma reġa' ġie Għawdex Ġunju 1863. Hija xi ħaġa rari, hija xi ħaġa kif qed ngħid il-fatt li hija bil-Malti hija ta' importanza konsiderevoli. Minn barra dawn il-pubblikazzjonijiet insibu ktieb ta' ritratti minn Għawdex ta' snin 30 tas-seklu 20. Dan huwa imprezzabbli għaliex jurina kif kien Għawdex madwar 100 sena ilu. Ktieb interessanti ħafna dwar Għawdex iġib it-titlu Guide to Gozo.
L-awtur huwa J.E. Gatt, huwa ktieb essenzjalment ta' fotografija, għandek kollezzjoni ta' sew impressjonanti ta' ritratti ta' Għawdex mis-snin 30, ritratti tal-fotografu magħruf Għawdex ta' dak iż-żmien Michele Farrugia, magħruf bħala il-Badiku. Il-Badiku fil-kuntest tal-fotografija Għawċija huwa ċertament wieħed mill-persuni l-iktar importanti. Ġifieri għandek dawn żewġ persuni, Gatt u Farrugia, illi wieħed mill-lat ta' kidba, ieħor mill-lat ta' fotografija, ħarġu ppubblikaw dan il-ktieb 1937 eżatt ftit snin qabel il-gwerra, illi qed jaqbad l-Għawdex naturalment il-ħajja f'Għawdex kif kienet appuntu f'dak iż-żmien. Fil-ktieb insibu ritratti b'suġġetti varji. Ir-ritratti f'dan il-ktieb ivarjaw ħafna. Jiġifieri inti għandek veduti, inti għandek ritratti tal-kampanja Għawċija, inti għandek ritratti tal-kampanja, tal-irħula, etc. Imma għandek ukoll ritratti ta' binijiet, għandek ritratti ta' avvenimenti illi seħħew f'Għawdex, għandek ritratti ta' karattri Għawċin, ta' personalitajiet importanti Għawċin, għandek ritratti ta' kull tip, xeni fit-toroq, per eżempju, tara per eżempju l-ewwel karozzi fost l-ewwel karozzi u xek, għaddejjin fit-toroq ta' Għawdex. Jiġifieri minn kulat il-fotografija li intużat għal dal-ktieb kienet magħżula donna bi skop illi turi id-diversità ta' Għawdex. Għawdex mill-aspett naturali, Għawdex mill-aspett mibni, Għawdex anke mill-aspett ta' karattri, ta' kostumi, l-ilbis tan-nies, l-ilbis tal-kampanjoli, l-ilbis tan-nies tal-bliet, ix-xtajti ta' Għawċin. Jiġifieri dawn kollha huma rappreżentati f'dan il-kollezzjoni sabiħa ta' dawn ir-ritratti ċertament jagħmlu uniku għal Għawdex, jiġifieri dan huwa rekord fotografiku uniku, importanti ferm fejn tidħol il-gżira Għawċija. Din il-ħarsa lejn xi pubblikazzjonijiet rari mill-Gżira Għawċija tkompli tarrikkixxi l-arfin storiku u kulturali tagħna. U bekk wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Narawkom darb'oħra.